Raġel ta' 35 sena ġi arrestat mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara l inqabat madwar kilo droga li hu suspettat li hija kokaina moħbija fl-Istonku. Il-Pulizija qalet li waqt li kienet qed twetta ta' passiġieri li ġew minn titira diretta minn Brussell il belġu ftit wara l-axxa fil nofs ta' filgħaxija tas l li għadda, innutat movimenti suspettużi ta' raġel Niġerjan għalek il pulizija waqfu u saret fiċċija fuqu, iżda dak il-ħin kollox ir fin-negattiv. Badan kollu, minħabba l raġel baqa' jidher aġitat u ma tantx beda jikkopera, intarbet aktar assistenza u kelb tal-pulizija beda jindika l r-raġel seta' kien qiegħed xi ħaġa suspettuża fl-istonku. Allaqstant ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dej fejn saru testijiet bx u riżulta li kellu ftit aktar minn mit kapsula ta' droga suspettat li kokaina tinta monta l-madwar kilo u b'valur fit-triq ta' kważi 130.000 euro. Il-raġel qed jinżamm l-isptar taħt osservazzjoni um minna hor, u mistenni jitressaq l qorti minn hawn u ieħor qudiem il-Maġistrat tal-Assa, Astrid May Grima. Intant il-lejla mistenni il u kol -xie l l-orti qorti wkoll persuna b'rabta mal-inċident li seħħ f'xi elieq fl-akwati ta' Vjal Santa Lucia raħal ġdid fl ħarjum tas-sena l-oħra. Fl-argument raġel ta' 57 sena residenti raħal ġdid spiċċa biġrieħ wiċċu wara li allegatament intlaqat minn kien sparat minn arma tan-nar.